Jiena nista' ngħid li r-rabta mal-Ħajja Fawdex nibtet meta dħalt is-seminarju għaliex konna aħna s-seminaristi li konna nieħdu ħsieb din ir-rivista l-Ħajja Fawdex għalina kienet anki mod ta' kif biex ngħidlek nidħlu fid-dinja tal-istampa u kienet tenna wkoll biex b'mod prattiku nsiru nifhmu xi ftit fuq dan il-mezz hekk importanti li wara l-Konċilju Vatikan it-tieni tant saħa fuq l-importanza tat-tixrid tal-kelma tal-Alla permezz ta' dawn il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Però aħna bħala seminaristi mhux biss jiġifieri konna nieħdu ħsieb niġbru l-artikli u anke nagħmlu layout u nistampawha, imma konna wkoll nieħdu ħsieb li fil-ġurnata konna niddedikaw ġurnata għal mezzi tal-komunikazzjonijiet soċjali fija l-isqof anki kien dak iż-żmien l-isqof Nikol Kawki kien jagħmel u jmexxi qudiesa ġeneralment kien ikun hemm dawk l-artikolisti li kienu jieħdu sehem fil-Ħajja Fawdex imma anki aħna bħala seminaristi konna nduru lil-Għawdex kollu bieb niġbru għall-istampa tajba kif ukoll anke niġbru l-abbonamenti. U allura dik kienet tkun ġurnata li fija biex ngħidlek konna niġbru ħafna mill-ispejjeż biex inkomplu nżommu din il-rivista l-Ħajja Fawdex li kull min xi ftit jew ieħor ħasem fiha jaf li dejjem kien hemm dik il-problema jiġifieri finanzjarja. Imma b'dan il-mod dik il-ġabra li kienet issir kien jittaffa ħafna mill-ispejjeż u kif ukoll konna nippruvaw li tal-inqas inżommu dak kienet tkun il-mira l-ewwel li nżommu l-abbonamenti li kellna mbagħad anke nippruvaw inġibu l-ġodda. Mhux l-ewwel darba li meta konna nakkwistaw x'abbonament ġdejt jiġifieri konna jisna biex ngħidlek irbaħna l-lotterija. Barra minn hekk imbagħad ovvjament bqajt xi ftit jewwies nieħu sehem anke billi xi kultant nikteb xi artiklu, però mbagħad iktar mill-qrib niftakar li meta kont segretarju tal-Isqof Nikol Giuseppi Kawki imbagħad kont naf li l-Isqof Kawki kien wieħed mill-edituri u anke biex ngħidlek u stess ġieli jirrakkonta li l-ewwel nett miegħu kelli l-opportunità li narf kemm kienet għal qalbu din ir-rivista u kemm xtaq li iġiba dejjem iktar il-qoddim u taħansidraw baqa' jagħti kontribut tiegħu sal-aħħar bl-artikli li ħafna drabi kien l-ewwel jistampawhom fuq il-Ħajja Fawdex bħalma kien jagħmel anke fuq il-leħel is-sewwa mbagħad kienu joħorġu anke format jiġifieri ta' ktieb. Imma meta huwa kien editur darba minnhom irrakkuntali li kienet l-ewwel kienet l-unika rivista anke għadha sal-lum li twassal il-leħen ta' Għawdex. U għalli li mhux darba u tnejn ġieli anki ju bħala editur meta kien ikun hemm xi problema soċjali darba minnhom semmi li kien hemm il-kwistjoni tal-bdiewa bl-editorjal tiegħu kien joħroġ biex jiddefendi l-Għawċejn u s-sezzjoni Għawċija b'mod speċjali f'dan il-każ kienu l-bdiewa Għawċejn u kien jgħidli li l-fortuna tiegħu kienet li ħadd ma kien jaf min kien Nikol Kawki, Nikol Giuseppi Kawki għaliex darba minnhom saħansidra wieħed mill-ministri li kien responsabbli mill-bidja taħlift mill-marfa għall-belt u għallu nixtieq inkun naf taf minnu dan Nikola ħalli nbidlu daqsxejn widnejh għax kritikani ħafna fuq il-budget dwar il-bidja għal jiena bqajt sieket ma qatx kelma għal imma insomma ma rnexxielux isir jaf li kont jien u ħlisnija u konna fil-paċi. Imbagħad ovvjament anke mill-qrib din kienet xi ħaġa li qalli jew imma mbagħad fil-qrib kien ikun dejjem jiġifieri jara li ikollu il-materjal lest. Allura kellna dejjem biex ngħidlek il-mument li fih konna kien jipprepara biex jikteb l-artiklu mbagħad jistampah, imbagħad meta daħħal dan il-kompjuter kien jgħidli rrid forma stampata li ma jmurx kollox u rridu nerġgħu nibdew mill-ġdid, però jiena fih rajt
li mħabba li kellu lejn din ir-rivista u is-sem kbir li huwa ta' għalija u żgur għandha tkun sejħa għalina l-għawċin kollha biex inkomplu nġibuha l qudiem u anke nagħtu is-sem tagħna għalija.